Min Ottubru fl-MCAS se jibda jitwettaq l-akbar pjan ta' riforma minn meta l-kulleġġ fetaħ il-bibien tiegħu fis-sena 2001. Dan se jwassal biex tul 3 snin li ġejjin fl-MCAS jitwaffqu 3 kulleġġi. Kulleġġi li se joffru livelli differenti ta' ċertifikazzjoni għaż-żgħażagħ. Fil-kulleġġ fuq livell bażiku, l-istudenti se jkollhom l-opportunità jitgħallmu l-aktar ħiliet bażiċi. Il-kulleġġ tekniku se jipprovdi programmi f'diversi snajja li waslu għal diploma u anke diploma avvanzata. Fil-qofol ta' dan il-kulleġġ se jkun hemm l-apprentistat. Permezz tat-tielet kulleġġ li se jkun dak professjonali, l-MCAS se jibda joffri programmi li waslu għal masters ekwivalenti għal masters mal-Università ta' Malta. Il-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAS, Silvio De Bono, qal li din il-bidla tirrifletti l-ħtiġijiet ġodda tal-istudenti. Ġifieri dawn huma 3 kulleġġi li se jitwaffqu fis-sistema diġà preżenti, ġifieri l-MCAS mhux se jinbidel ħatibqa' l-MCAS imma se jkunu indirizzati dawn l-istudenti fi 3 kulleġġi. Sissa l-MCAS diġà qiegħed joffri programmi mill-livell 1 sal-livell 6, jiġifieri dak li qegħdin nagħmlu hija parti meħtieġa, naturali imma meħtieġa biex l-indirizz tagħna lejn l-istudenti ikun ferm iżjed b'saħħtu. Riforma oħra fl-MCAS tija l-amalgamazzjoni ta' diversi istituti. L-istituti li għandna f'Malta, il-ħsieb huwa li jingħaqdu flimkien minn 10 inġibuhom 6 biex bekk nikkonsolidaw l-attività akademika vokazzjonali li jsiru fil-kulleġġi. Dina bħalissa wkoll qegħdin isiru diskussjonijiet kemm interni wkoll mad-diretturi kif ukoll varajna l-proġett ukoll mal-membri tal-istaff, lan huwa mhux biex l-istitut jitlef l-identità tiegħu, anzi permezz ta' din it-trasformazzjoni l-istituti ser ikattru l-identità tagħhom u ser jiffukaw iżjed fuq dak li huwa vokazzjonali akademiku. Silvio De Bono tem jgħid li din ir-riforma se toffri aktar effiċjenza fl-operat tal-MCAS, filwaqt li jenfasizza l-fema li l-MCAS għandu funzjoni kritika u importanti għall-iżvilupp industrijali ta' pajjiżna.